Partita mis St. James Hospital xir tal-irġil iltaqgħu t-timijiet ta' Gzira Athleta u PAVI Depiro. Hawnhekk kellna lit-tim tal-atleta jibdew tajjeb bil-punti ta' Adrian Mikallef flimkien ma' Michael Naudu l-Amerikan Marcus Montegu. Għat-tim ta' Depiro kien hemm ir-risposta min-naħa tal-Amerikan tagħhom Michael Inuele flimkien mal-punti tal-plejer Timothy Zammit u ma marru minn fuq 14-10 fit-tmien minuta. L-atleta li ġew ġabu l-iskor indaqs wara basket ta' Idri Mikallef u punti ta' Rodrigo Vella pro 3-pointer ta' Zammit poġġa' it-tim ta' Depiro fuq quddiem 17-14. Fit-tieni perjodu l-atleta li ġew ġabu l-iskor indaqs wara l-punti ta' Idri Mikallef u Ivan Buldakov. Għat-tim ta' Depiro kien hemm il-free throws tal-Amerikan Inuele flimkien ma' 3-pointer tal-plejer Kerċ Wiereb. Fl-intervall it-tim ta' Depiro kellhom vantaġġ ta' 5 punti 31-26. Fit-tielet sessjoni il-coach Joe Gallia der li biddel id-difiża tiegħu hekk kif tefa' Mark Carstret fuq l-Amerikan Michael Inuele. Dan ħalla l-frott tiegħu hekk kif it-tim tal-atleta resqu sab punt il-bot mill-avversarji fit-tielet minuta. U ma kellhom ukoll 3-pointer tal-plejer Nikolaj Lubrano, però Depiro wkoll wieġbu 3-pointer ta' Kerċ Wiereb biex reġgħu marru 42-35 minn fuq. Fis-sitt minuta però t-tim ta' Depiro bdew ran ta' 10-2 li tagħhom punt vantaġġ 47-46. Reġa' kien Michael Naudi għat-tim tal-atleta biex huma temmew it-tielet sessjoni 49-46 minn fuq. Fl-aħħar sessjoni ż-żewġ timijiet naqsu r-ritmu tagħhom u t-tim tal-atleta setgħu jikkontrollaw fl-ewwel minuti. Fil-fatt, basket tal-plejer Montegu flimkien ma' Ivan Buldakov tom vantaġġ ta' 6 punti fir-raba' minuta 55-49. Għat-tim ta' Depiro kien hemm ir-risposta min-naħa tal-plejer Dalil Schembri. Naraw issa kif spiċċet il-partita. L-aħħar ħinijiet tal-partita hekk kif huma it-tim tal-atleta bil-ballun għandhom vantaġġ ta' 4 punti fuq l-avversarji bħalissa. L-iskor huwa 59-55. L-atleta permezz ta' Buldakov bil-ballun lil Adrian Mikallef. Issu huwa Rodrik Vella jagħmel it-3-pointer. Rodrik Vella it-tieni wieħed tiegħu tal-partita. 10 punti għalih, 62 min-naħa tat-tim tal-atleta. Hekk kif jiftu l-vantaġġ tagħhom għal 7 punti l-aħħar minuta u nof tal-partita. Hekk kif huwa il-plejer Daryl Schembri ma jagħmilx il-ballun għat-tim tal-Depiro joħduh it-tim tal-atleta. Jiġi fawljat il-plejer Rodrik Vella minn Andrew Aquilina fl-aħħar minuta 25 sekonda u l-ballun jibda mis-sideline għat-tim tal-atleta. L-atleta li kienu 5 minn taħt propju fil-nofs il-partita bl-iskor ta' 26-31 issa huma 7 minn fuq 62-55 u Michael Naudi għall-atleta jibqa' sejjer jipprova l-ballunu jagħmlu 15 il-punta lih u jkomplu jitbedu propju lejn tmiem il-partita l-atleta 64-55 u l-coach Brian Mifsud ta' Depiro jeħtieġlu jgħajjat it-time out. Ser jarġa' jibda l-lob. Min 3 kwarti ta' kort għat-tim ta' Depiro permezz tal-plejer tagħhom Josef Attart. Irridu jġibu 9 punti fadlilhom minuta u 13-il sekonda. Referis tal-partita Bernard Vassallo, Alfred Carbonaro u Timo Helenius huwa Andrew Aquilina għad Depiro. Andrew Aquilina jipprova jinfetet il-ballun lura lil Kert Sultana jipprova jinfetu però l-ballun tiegħu huwa ħażin. Xorta joħduh it-tim ta' Depiro u jiġi iffawljat il-plejer Amerikan Michael Inuele propju u għalhekk għandu il-free shots favur it-tim tiegħu il-plejer Amerikan biċċans illi naqqas id-distak illi għandhom. S'issa kellu 16-il punt f'din il-partita Inuele flimkien ma' 13 ta' Kerċ Wiereb żewġ 3-pointers u 11 bi 3-pointer ta' Timi Zammit. L-ewwel ballun ta' Inuele jidħol 17 għalih, però it-tim ta' Depiro għadhom 8 distak mal-avversarji. It-tieni wieħed ta' Inuele huwa qasir, però joħduh id-Depiro. Jarġa' joħdu Inuele, jipprova l-ballun ma jagħmlux joħdu Michael Naudi fl-aħħar l-aħħar 50 sekonda tal-partita. Id-Depiro jeħtieġlhom jiffawljaw issa biex iwaqfu l-arloġġ hekk jagħmel il-plejer Josef Attart, però Michael Naudi żamm il-ballun u għalhekk il-ballun jibda miss sideline favur it-tim tal-atleta il-għaliex id-Depiro għadhom ma qabżux il-kwota tagħhom ta' 4 fawl. Jibda l-ballun miss sideline 50 sekonda mit-tmim.
il-ballun għand Montague, Montague lil-Naudi, Naudi lil-Vella. Vella jiġi iffawljat minn Josef Attart, erba fouls għat mummiex il-free shots jibdew ġejjin issa mill-ewwel foul li jagħmlu id-Depiro. Il-ballun għand Montague, Montague l-ballun lil-Vella, Vella jibqa' jżomm il-ballun. Buldakov, il-ballun lil Michael Naudi, dawru l-ballun l-atleta bizzejja tal-jom bil-vantaċ li għandhom. Michael Naudi jinfed, jipprova l-ballun u qasir il-ballun imur barra favorittim tad-Depiro, però s-safed l-jom biz 29 sekonda biex iġibu 8 punti distak li għandhom. Il-tim tal-Pavi Depiro jibda l-ballun għal-jom permess tal-player Josef Attart. Josef Attart innaħa l-oħra lil-Kert Sultana. Sultana jipprova il-ballunu jagħmlu minkejja l-fawl hemmhekk. Kert wiereb, skużawni. Kert wiereb jagħmilhom 58 għat-tim ta' Depiro għandu wkoll il-free shot. Id-distakk huwa ta' 6 punti bħalissa. Fl-aħħar 19 il-sekonda. Kert wiereb. 15 il-punt għalih jagħmilhom 16 ukoll bil-free shot. 59 u il-coach Joe Gallia ta' tim tal-Gzira Athleta ikunu issa illi jajat il-timeout 19 il-sekonda mit-tmim. Ser jibda il-lob issa għat-tim tal-Athleta. Ekku kif il-player mikallef il-ballun lil-Vella. Vella iffawljat. Free shot għalih għaddew 0 sekondi jiprifaw u waqfu l-orloġġ il-tim ta' Depiro u jittamaw illi l-atleta ma jagħmlux il-blalen illi għandhom. Rodrik Vella, 16 punti. Jagħmilhom 11, Rodrik Vella u 65 għat-tim tiegħu. 6 punti bejn iż-żewġ timijiet. It-tieni free shot għal Vella u jidħol ukoll 12 għalih 66 għal 59. U mill-ewwel il-coach Brian Mifsud tat-tim tal-Depiro ikunu illi għajat it-timeout biex jibdew il-ballun minn tlet kwarti ta' kort. Miss sideline, tlet kwarti ta' kort. Timothy Zammit, il-ballun lil-Kert Schwireb. Schwireb bil-ballun. Mistax jipprova three-pointer, il-ballun għand l-Amerikan in-Nwele, illi ma jagħmilx il-ballun lanqas, jarġieħu l-ballun imissa qiegħed għand Rodrik Vella. 4 sekondi tista' tieqa fil-partita, jirrinunzjaw iż-żewġ timijiet u t-tim ta' Gzira Athleta finalment jerbħu kontra t-tim tal-Pavi Depiro bl-iskor ta' 66 għal 9.